Il-porċellana, materjal ta' ċeramika lussuża li kienet ferm iktar popolari fl-Orient anke sa mis-seklu 14. Fl-Europa daħlet iżjed il-qoddim u wirja tal-porċellana fil-Palazz tal-Inkwiżitur fil-Birgu titfadawl dwar dan il-materjal użat min-nies aristokratiċi. Kienu ftit ħafna nies li kienu attwalment ikollhom il-porċellana d-dar, ġifret nitkellmu il-Grandmastru, issa nafu l-Inkwiżitur, u ġifri dik il-kategorija ta' nies fil-qoċċata ta' soċjetà. Waqt skavi li kienu qed isiru sa mill-1998, fil-Palazz tal-Inkwiżitur instab materjal tal-porċellana fosthom platti li fuqhom kien jiġi preżentat l-ikel ħalli l-Inkwiżitur jimla żaqqu. Porċellana kienet tintuża pjuttost mill-jieder milli nistgħu nifhmu f'okkażjonijiet speċjali, ġifri meta kien ikollhom banketti statali u dak it-tip ta' attività. Nathaniel Kutajjar, il-kuratur tal-Mużew tal-Arkeoloġija li wettaq studju intensiv dwar dan, spjega li l-porċellana misjuba fil-post fejn kienu jingħataw kastigi ħorox lil-min iden del Kusu mal-qorti ta' Knisja tammonta biss sal ftit inqas minn 1%. Minkejja dan saħaq li l-porċellana misjuba hija arkivju arkeoloġiku importanti. Il-mużew baqa' jżomm il-biċċiet kollha li bdew joħorġu tul ix-xogħol ġo l-palazz stess, tant li l-lum għanna kollezzjoni mhux ħażin ta' materjal illi qed jiġi studjat. Ovvjament importanti li meta għandek bini storiku illi l-materjal ma jintremix minn ġo fi kwalunkwe bini storiku. Il-porċellana misjuba fil-Palazz tal-Inkwiżitur hija esposta f'wirja temporanja fl-istess palazz sal-aħħar ta' din is-sena. Fil-fatt il-Ministru Owen Bonnici inawgura din il-wirja u qal li din il-wirja hija mod ieħor kif nitfgħu dawl fuq l-aspetti storiċi ta' pajjiżna li forsi mhumiex daqshekk magħrufa. Minħati għaw ċermen ta' Heritage Malta għantu għarrefalu saħa li saret riċerka importanti dwar il-porċellana u l-publiku għandu ġojjel li jista' japprezza ferm aktar mill-viċin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.